X'inhi dil-fascinazzjoni ma li għandkom bil-mewt blokkult u blokkult pjuttost oskura qed ngħid sew jew qed nippropaga gidba. Ifhem, il-mużika tqila tant kemmi wiesa li inti għandek fashion fuq ħafna affarijiet bħal m'għandek fil-pija tas-soċjetà hija mikrokosmu tas-soċjetà. Issa għandek element ta' dal-fashion u blokkult, mistiċiżmu, eċetera. B'mod ġenerali fil-mużika tqila issa nitkellmu fuq affarijiet li ħadd ieħor jiddeq jitkellem fuqhom. Allora pereżempju fuq il-permanenza tal-mewt. Taf kif? Life. That is certain, life is not.